In-Nazzjon huwa l-poplu li jagħmlu. Kien dan id-diskors li l-Prim Ministru Robert Abela uża meta tkellem dwar bosta temi oħra illi jolqtu lil kull Malti u Awċi. Hekk kif beda d-diskors tiegħu il-Prim Ministru Robert Abela tenna li wieħed ma jistax jitkellem dwar nazzjon b'saħħtu mingħajr ma jara illi n-nies ikunu b'saħħithom. Dr. Abela spjega kif f'kuntest ta' pandemija dan il-prinċipju ingħata l-akbar priorità u bekk illum in-nazzjon tagħna għandu ikun gburi. In-nazzjon tagħna iva għandu għax ikun gburi meta d-dinja tħares lejh biex tfaħru. U saħansitra tużah ta' eżempju x'differenza minn min għandu biss il-ħsieb li jkisser isem pajjiżna. Pajjiżi li mixtutna li jħarsu lejn pajjiżna fl-aħħar snin, partikolarment waqt il-pandemija, u jsaqsuna x'għamiltu biex kontu daqstant tajbin. Madankollu il-Prim Ministru tenna li dan seta' jsir għaliex grazzi għall-ekonomija b'saħħitha Malta setet tilqa' għall-pandemija b'mod b'saħħtu. Sostna li Malta qatt trid tilħaq il-quċċata f'dan ir-rigward. L-aħħar deċenju, dak li rana nneħħu d-distakk li kien jeżisti bejna bħala Malta u l-medja Ewropea, fejn jidħol ġid nazzjonali u r-rata ta' impjiegi. Id-deċenju li jmiss issa irid jara li nsiru ċentru ta' eċċellenza. Jekk qabel konna naspiraw li nlaħqu mal-medja, illum il-mira għandha tkun li nlaħqu l-quċċata. Tul id-diskors tiegħu Dr. Abela appunta dak li ħareġ minn stħarriġ ippreżentat minn Dr. Vincent Marmara li wera l-importanza li għadhom jagħtu l-Maltin lill-element tal-familja u komunità u bekk l-importanza tal-ħidma tal-Gvern li tibqa' timraħ f'dan ir-rigward. L-Awċin u l-Maltin mhux biss iqumu għall-okkażjoni, iżda aktar importanti minn hekk, iqumu għall-okkażjoni maqudin fejn jirrenja s-sens ta' komunità. Sens bħal dak li rajt, bħal dak li ra kull wieħed u waħda minna f'dal aħħar xhur. U għalhekk illum ma kont sorpriż xejn bir-riżultat tal-istħarriġ illi ġie ppreżentat fejn derċar li l-familja tibqa' fiċ-ċentru tas-soċjetà tagħna. Aħna rridu nibqgħu nsaħħuha fid-diversi forom tagħha. Għax is-suċċess kollu li qegħdin nagħmlu huwa s-suċċess tal-Awċin u l-Maltin kollha flimkien. Il-Prim Ministru rrimarka l-importanza ta' ħidma f'ċertu setturi bħal dak ambjentali biex il-kwalità tal-ħajja tibqa' tittejjeb. Hawnhekk Dr. Abela sostna l-mira ewlenija mfassla mill-Gvern biex Malta tkun ħielsa mill-karbonju sal-2050 b'miri intermedjarji kull 10 snin. L-investiment li iżommna għaddejjem b'saħħitna mexxin il-qudiem f'direzzjoni li tkun tajba għal ġenerazzjonijiet futuri daqskemm għalina llum. L-ambjent iva huwa parti essenzjali ta' dak li għamilna nazzjon. Huwa dover ta' kulħadd, ta' kull wieħed u waħda minna li flimkien nibnu soċjetà li timxi skont prioritajiet differenti. Minn dawk li kellna fl-ewwel stadju tan-nazzjon li tant inħobbu. Fuq il-ħidma tal-Gvern biex jassigura s-serħan il-moħħ il-Prim Ministru Robert Abela rrimarka wkoll l-importanza li jibqgħu isiru r-riformi f'pajjiżna fosthom dawk favur is-saltna ta' dritt. Il-Prim Ministru saħaq illi biex dan kollu jsir hemm bżonn il-kuraġġ li jittieħdu deċiżjonijiet diffiċli. Il-Prim Ministru tenna li dan il-Gvern fadallu ħafna iktar xikseb għal kull Malti u Awċi.